Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu u liedi, tħallux min iqarraq bikom, min jagħmel il-ġustizzja u ġust fih innifsu, bħalma Kristu huwa ġust. Iżda min jagħmel id-dnub ġej mix-xitan, għax ix-xitan dineb sa mill-bidu. Kien għalhekk li der li bentalla biex iħott kull ma għamel ix-xitan. Kull min hu mwieled minn Alla ma jagħmilx dnub, għax iż-żerrija ta' Alla tibqa' fih, ma jistax jidneb għax hu imwieled minn Alla. B'dan jidhru min huma ulied Alla u min huma ulied ix-xitan. Għax min ma jagħmilx il-ġustizzja mhuwiex minn Alla, anqas min ma jħobbx lil ħuħ. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Sam responsor dan ngħidu flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu l-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu ir-rebħa il-leminija tiegħu u d-dreħ imqaddes tiegħu. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Ħajriet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fija, ħajċabċbu ix-xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jgħajtu bil-ferħ. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaqq mill-art u jagħmel ħaqq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Inkunu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla fl-modi kellem il-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien u kellimna permezz ta' Ibnu. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġwanni raġa kien hemm ma' tnejn mid-dixxiepli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għaddej minn hemm u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla. Iż-żewġ dixxiepli semmew Jgħidan u marru wara Ġesu. Ġesu dar u rom miexjin warajh u qalilhom: Xi tridu? Iżda huma staqsewh: Fejn toqgħod, Rabbi? Li tfisser Mgħallem. U weġibhom ejjew u taraw, u marru miegħu u raw fejn kien joqgħod, u dakinhar beqgħu miegħu. Kienet il-ħabta tal-10 siegħa. Wieħed mit-tnejn li semmew x'kien qal Ġwanni u marru wara Ġesu kien indri, hu xmun Pietru. L-ewwel ma għamel mar isib lil ħuh xmun u qallu: Sibna il-Messija li tfisser Kristu. U ħadu għand Ġesu. Ġesu ħares lejh u qallu: Inti xmun, bin Ġwanni, inti tissejjaħ Kefa, jew Pietru. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu minn tinbiet. Aħna smajna fil-versett tal-Evanġelju li b'ħafna modi fl-modi li l-missirijietna u ħafna drabi waslitilhom il-kelma permezz tal-profeti. U aħna ftit tal-jemilu ikkontemplajna kif din il-kelma ħadet il-laħam. Huma li jarfu il-profeti, għarfu ir-rieda tal-missier f'dak iż-żmien
dik ir-rieda dak il-verb etern, l-imħabba eterna, inkarnata għalina, u l-verb sar bniedem u għammar fostna. U llum Ġwanni qed jagħti xhieda lilna wkoll ta' kif issa dan il-verb ħaj, dan il-verb mhux biss ħaj li jżomm il-ħajja, irrid li jerġa' jiġi mxandar u din il-kelma eterna tibqa' tidwi. Kif ħajdwi? Kif din il-kelma ħatieħu l-ħajja u ħanarawha tieħu l-ħajja llum? Bħalma għamel Ġwanni, u li ma kienx jibża, anzi kien ferħan li jitbaxxa hu biex jola Kristu narawh jixed għalih u jgħid dan hu l-ħaruf ta' Alla. Ma poġġix lilu nnifsu qabel il-kelma, imma poġġa lilu nnifsu għal-kelma, fil-kelma, mal-kelma, inħeba warajja u ma beżax għaliex id-dixxiepli marru wara Ġesu. Anzi, kien kuntent li d-dixxiepli jmorru wara Ġesu, basta ju ikun ta' xhieda għalih. U aħna bħal Ġwanni, aħna msejħin nilqew ix-xhieda ta' ħaddieħor li jtuna ta' Kristu u li dik ix-xhieda ntuha aħna wkoll u ngħixu għall-kelma u ngħixu fil-kelma, il-kelma inkarnata. U aħna li qed nilqew din ix-xhieda, aħna li lqajnija u morna bħeffa u mmorru bil-ħeffa fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U Ġesu bħal dawk id-dixxiepli li kienu mixja warajh idur lejna u jgħidilna xi tridu. U aħna li qed infittxu l-mistrieħ u narfu li l-mistrieħ tagħna ma nsibuhx jekk mhux fih ngħidulu fejn toqgħod Rabbi. U joħodna għax jgħidilna ejjew warajja, ejjew miegħi u joħodna bħalma ħal il dawn id-dixxiepli. Morna ħdejn il-grotta, ħdejn il-maxtura. Ħadhom miegħu u lielna joħodna fit-toroq tagħna ta' kuljum. Bħalma ħal il dawn id-dixxiepli miegħu fil-missjoni. Imma mhux semmek waslu. Ma waslux sal-mirakli glorjużi tal-multiplikazzjoni, tal-ħobs u tal-ħut, ta' meta n-nies kienet iċċabċab lil Kristu. Ma wassalhomx biss sa meta rawh b'għajnejhom jagħti l-ħajja mill-ġdid lil-mejtin. Ma rawhx biss, ma ħadhomx biss sa meta n-nies ridu jagħmluh sultan, imma beqgħu mixjin miegħu u marru warajh u ħadhom anki fejn ma rridux sas-salib. U aħna hemmhekk ukoll meta mmorru lejn is-salib bis-salib tagħna inkunu wara Ġesu. Imma ma marrux hemmhekk biss. Baqgħu mexjin warajh sal-qabar vojt, xhieda tal-qawmien tiegħu biex huma setgħu jistqarruh fil-misteru tal-imsallab u imqajjem mill-imwiet. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Ejjew nitolbuh il-grazzja lil mulej li nistqarru li huwa l-ħaruf ta' Alla li bħal meta aħna din il-kelma ntennuha fl-Ewkaristija ma nibżewx ninqasmu bħal dak il-ħobs bħalma hu ssakrifikat il-ħaruf għaliex miegħu fih insibu l-qawmiel. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew inresqu t-talbiet tagħna quddiem missierna li hu fis-smewwiet. Mulej għatina l-grazzja li aħna nkunu dejjem xhieda ta' ibnek Ġesu u nistqarru b'dak kollu li aħna li huwa l-ħaruf t'Alla
is-Salvatur tagħna, nitolbuk il-grazzja mis-Sir ħanin li aħna nfittxu u nimxu dejjem wara ibnek Ġesu u nibqgħu miegħu sa żmien kollu ta' ħajjitna u għall-eternità. Nitolbuk għal ħutna il-mejtin kollha, dan nitolbuhulek bi Kristu Sidna. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina, tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar jisseb tal-latana, klubna jroddu bil-ferħ imaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li jinħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna il fuq. Niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa tagħna, għax meta il-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem u bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruh u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs rad il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Elija u Rosina Xerri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf tal-Alla mulej Ġesu Kristu nitolbu din tqarbina bil-ġisem mad-demm tiegħek
ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħniena tiegħek tkun għalija, ħarsin u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Skolkat is-saqaf tiegħi. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Oċkejkna bel ta' Betlehem xinu dan id-dawl sabi li għamlek tiddi bħal binar u tlammi l-bot keċi xinu dallana ħelu li donnu ta' smewit li bħalu għatman stama għat fl-akbar fl-isbaħ blit. Ninni Ġesu tiegħi, ninni ħatistri, ninni ħalli tinsa dwejja u luġi. O ja ħasra kemm batejna min xintlaqna min ġoddar, kem batejna inti u jiena sa wasalna f'dan il-ar.
Għamel mulej li nilqgħu b'qalb safja li kellu x-xorb li ħadna. Biex dan id-don li inti tajtna ku jiswinna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej, inti tmexxi l-poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna. Fit-tjieba tiegħek iqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li għaddu u hekk inħabirku aktar mill-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna nidim bin. Ejjew ja anġli mis-sema mija mija, taraw lil min ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna nidim bin. Ejjew taraw bajnejkom lill-Alla kbir tal-ħnina, bambin sabiħ u ħelu wili niġu bennina. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna miħitim bin. Ejjew wara, jaf kemm faqar f'kemm tbatija, is-sita kollox twieled bina Alla il-Messija. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna miħitim bin.